Huwa issa il-mument li tittieħed azzjoni hemm bżonn li l-poplu jsemma' leħnu sabiex jissalvagwardja l-kwalità tal-ħajja tiegħu. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino f'intervista ma' Net News wara li l-ħadd il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg sejjaħ protesta nazzjonali kontra s-serq tal-kwalità tal-ħajja. Michael Piccinino saħaq il matul l-aħħar snin gvern tal-Labor ħa diversi deċiżjonijiet illi affettwaw b'mod ferm negattiv l-għajxien taċ-ċittadin fejn seraq il-preżent u l-futur tal-familji Maltin Wawċin. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ħass il-bżonn illi jagħti dan l-ispazju sabiex il-Maltin kollha ta' vita tajba insemgħu leħinna u ngħidu allura daqshekk ividu l-bidla fis-sens li ividu b'mod differenti kif qed jimxu l-affarijiet. U insista li nhar il-ħadd 2 Ottubru dawk li qed jaraw ir-realtà tas-sitwazzjoni u li jinsabu mxebba bl-affarijiet li qed iseħħu għandhom jinġabru jsemgħu leħinhom waqt din il-protesta nazzjonali. Nhar il-ħadd, preċiżament lejliet li jiftaħ il-Parlament huwa importanti li naqdu l-kol flimkien u nagħtu din il-messaġġ lill-Gvern. Mill-għada mbagħad mit-tnejn l-Oppożizzjoni fil-Parlament ukoll tibgħat il-messaġġ ukoll bil-mod tagħha. Michael Piccinino saħaq li dan huwa l-mument li ċ-ċittadin jipproteġi l-kwalità tal-ħajja tiegħu jekk irid li l-affarijiet jibdew isiru mod ieħor. Huwa issa l-mument li naqdu l-kol flimkien bla biża' għaliex issa huwa l-mument li nsemgħu leħinna. Jekk mhux ħansemgħu leħinna u l-Gvern jibqa' għaddej kif għaddej bħalissa, ftit ieħor ma ħajkollna xejn iktar niddefendu u għalissa huwa l-mument li naqdu flimkien ngħidu li daqshekk iva u nuru bliktar mod ċar illi l-poplu Malti Wawċi irid jiddefendi l-kwalità tal-ħajja tiegħu. U insista li nhar il-ħadd 2 Ottubru fit-3 ta' wara nofsinhar fil-Belt Valletta huwa il-mument fejn il-poplu jsemma leħnu kontra s-serqa tal-kwalità tal-ħajja tal-Maltin Wawċin.